Sellimkom, grazzi tal-li erġajtu qegħdin hawnhekk u nistgħu naraw x'inhi s-sitwazzjoni dwar il-każijiet li kellna tal-COVID. Dil-ġurnata kellna 3 każijiet biss minn 292 tests li ġew analizzati u bekk issa tlajna għal 110 każijiet. Importanti li qegħdin insemmu li għandna 3 każijiet, però din hija sitwazzjoni li m'għandniex nieħdu li jisma' issa s-sitwazzjoni li niżlin il-każijiet. Huwa l-bot minn dawn huma ġranet fil-bidu ħafna tas-sitwazzjoni tagħna u bħalma rajtu anke l-ġimgħa l-oħra ma kienx l-ewwel darba li kellna ftit każijiet u mbagħad il-ġurnata ta' wara kellna diversi każijiet oħra. Dan huwa sitwazzjoni li kulħadd importanti li jifhem li aħna nkunu qegħdin nagħmlu testijiet fuq kull min jiġi simptomatiku u li jkun suspettat li għandu il-COVID, però importanti wkoll nifhmu li kwalinkwa numri li jkollna importanti li aħna nibqgħu għaddejjin bil-miżuri u rakkomandazzjoni li qegħdin nagħtu. Dan huwa importanti ħafna għaliex tallimna minn pajjiżi oħra li ġieli kien hemm sitwazzjonijiet fejn raw li kien hemm inqas każijiet u mbagħad bdew jirrilaxxaw il-guidelines u jirrilaxxaw ukoll il-metodi ta' kontroll u hemmhekk imbagħad reġgħet bdiet il-firxa tal-virus. Dan ġara propju anke f'Hong Kong fejn kellhom 100 każ fil-bidu u mbagħad raw li bil-mod dew niżlin, però hemmhekk imbagħad huma wara li rrilaxxaw il-kwarantina u l-iżolazzjoni u mbagħad il-każijiet irdoppjaw f'daqqa. Allura aħna qegħdin nitgħallmu minn pajjiżi oħra u l-figuri qegħdin insegwuhom dejjem u noqogħdu attenti li ma nieħdux miżuri li jkunu bbażati biss fuq dawn il-figuri żgħar imma dejjem noqogħdu attenti li l-miżuri tagħna jkunu qegħdin inħarsu lejn il-futur. Jekk aħna nħarsu lejn dawn it-3 każijiet, kienu 3 każijiet li kienu importati kollha minn barra minn Malta. Kellna marra ta' 20 sena Maltija li kienet tgħix Londra u ġiet lura hawn Malta fit-18 ta' Marzu. Bdiet bis-sintomi fit-22 ta' Marzu kellha sola, ejja u imneħera qattar. U din bdiet ir-regoli tal-kwarantina għaliex kif ġiet lura mill-ewwel għadet fil-kwarantina u allura kien hemm biss dawk in-nies li jgħixu ma' din il-persuna li setgħu ġew esposti meta bdiet bis-sintomi. Kellna każ ieħor ta' mara oħra Maltija ta' 20 sena li wkoll marret Londra bejn l-4 u d-9 ta' Marzu. Din kienet ukoll hija studenta tal-Università u marru flimkien ma' grupp ta' studenti oħra. Infatti related magħha dan il-każ huwa każ li kont informajtkom bih il-bieraħ. Allura hemmhekk aħna għandna cluster ta' nies li kienu qegħdin Londra u meta ġew lura minn barra bdew bis-sintomi. Is-sintomi ta' din it-tfajla bdew fil-11 ta' Marzu u kellha sola u ma kellix l-ebda deni. Mill-investigazzjoni li għamilna ta' din it-tfajla rajna li kienet marret lecture fil-10 ta' Marzu li kien ġurnata propja qabel ma bdiet is-sintomi u aħna bħalissa qegħdin informaw l-istudenti li kellhom kuntatt close magħha ħalli naraw jekk kellhom xi sintomi peress li issa diġà l-14 il-ġurnata wara li bdew is-sintomi li allura kien hemm xi ħadd li seta' żviluppa s-sintomi sa issa jkun żviluppahom. L-aħħar każ tal-lum huwa raġel Amerikan li jgħix hawn Malta ta' 49 sena, dan mar l-Awstrija bejn il-11 u l-14 ta' Marzu u fit-18 ta' Marzu u beda b'griżmeħ ġew ħdeni u ġeħ rasijiet. U wkoll kien bda ir-regoli tal-kwarantina u minn meta ġie lura kull ma kien hemm persuni li setgħu kien espost kien persuna waħda li tgħix ma' dan ir-raġel. Dawk kienu 3 każijiet li kellna minn testijiet li għamilna l-bieraħ u dawn kollha kienu każijiet li kienu importati u allura hemmhekk aħna qegħdin nibqgħu insegwu dawn il-każijiet ħalli naraw x'inhi s-sitwazzjoni tagħhom. Tajjeb ngħid li dawn il-każijiet bħal każijiet l-oħra kollha qegħdin fi stat ta' saħħa tajjeb u dak il-persuna ta' 61 sena tajjeb ngħidu li dan għadu jinżamm fil-kura intensiva ta' Mater Dei, is-sitwazzjoni tiegħu għadha instabbli, tajjeb allura aħna qegħdin inkomplu nsegwuh, però importanti wkoll li aħna ngħidu li dan qegħdin segwuh kemm ta' monitoring imma wkoll qed jingħata ċertu trattament ta' combination therapy
kif ukoll qegħdin isiru ċertu clinical trials barra minn Malta u anka fuq evidenza li qed ikollna fejn inti dan ċertu trattament ukoll qed iħalli impatt. Grazzi. Il-Gvern ħareġ sejħa l-installation ta' prefabricated hospital. L-ewwel ħaġa fejn se jkun u mhux aħjar jekk intuża St. Luke's. Importanti nifmu li aħna qegħdin naraw is-sitwazzjoni ta' Malta kif inhi u qegħdin ukoll naraw naqra fuq modelli ta' x'jistgħu jkunu wkoll in-numru ta' każijiet li inti tarhom kollha fir-rigward tal-miżuri ta' kontroll li qegħdin aħna nieħdu. U allura aħna rridu li kollna l-preparamenti kollha available biex għal kwalinkwa pazjent li aħna jkollna li ħajkollu bżonn il-kura li minn estimi ta' l-epidemioloġija li rajna barra minn Malta qed ikun jisu 20% ta' dawk in-nies li jistgħu jiġu affettwati, dawn ikollhom fejn aħna nżommuhom taħt kura bħala sptar. U għalhekk aħna qegħdin nagħmlu l-almutana kollu biex kwalinkwa post li aħna nistgħu nikkonvertuh f'post ta' sodot għal trattament ta' dawn il-pazjenti aħna qegħdin nagħmluh dan kollu. Ġifieri bħalma semmejna qabel aħna għandna l-Infectious Diseases Unit, għandna sptar privat fejn qegħdin diġà wkoll inżommu il-pazjenti, għandna wkoll boffa li qed jiġi attrezzat, Mater Dei qed isiru ħafna conversions ta' anka lecture rooms, tal-library, kollox biex ikun hemm is-sodot ukoll, però aħna qegħdin nagħmlu l-almutana kollu anka f'investiment bħalma qed issemmi inti wkoll ta' field hospital ukoll biex aħna propju jkollna l-availability tas-sodot kollha. U li trid tara huwa li inti jista' jkollok sptar pereżempju bħal San Luqa, però ħafna drabi l-investiment li jkollu bżonn ċertu sptar li kienu ilu ħafna minn tuża jkun ħafna iktar diffiċli allura iżjed tagħmel sens li inti jkollok xi ħaġa li hija ġdida. Dan qegħdin isir assessment ħanaraw fejn l-aħjar ikun jista' jinżamm, però tajjeb ukoll li tgħid li kemm jista' jkun irid ikun qrib kemm tista' Mater Dei ħalli inti propju il-kollok l-istaff li jkun iktar komunika ma' xulxin ma' Mater Dei ukoll. We're still receiving some complaints from healthcare workers that they are not equipped for this pandemic. We're receiving complaints from public health sector that they're not receiving the personal protective equipment and that they're not getting any answers regarding protocol in case a COVID-19 patient comes in. Aħna għandna diversi setturi li qegħdin jaħdmu fuq il-COVID-19. Għandna il-settur ta' saħħa li għandhom kuntatt dirett ma' pazjenti li huma suspettati jew kellhom li huma pożittivi. Nibdew mill-tobba ta' saħħa pubblika li għandna it-tobba fis-saħħa pubblika li qegħdin jagħmlu propju l-swabbing li bħalissa għandna ċentru ta' Ħal-Farruġ, però issa ħaniftħu iktar ċentri. Dawn għandhom il-PPE, sarilhom it-training tajjeb u huma informati l-ħin kollu bil-protokolls li għaddejjin. Però hemm tobba oħrajn u healthcare professions oħrajn bħal nurses u allied health professionals ukoll fil-kura primarja, għandek ukoll dawk li huma Mater Dei u dawk li bħalissa qegħdin ikunu f'kuntatt ma' pazjenti li huma suspettati jew inkella li huma pożittivi sarilhom it-training diġà u għandhom il-PPE available. Qed isir ukoll training kontinwu ta' healthcare professionals oħrajn li jistgħu jiġu wkoll involuti fil-kura ta' COVID-19 bħalma rajtu Mater Dei inqasam COVID u non-COVID, tajjeb allura hemmhekk hemm it-training li huwa ongoing. Tajjeb ngħidu li training u anke l-PPE mhux training li inti tagħmlu b'lecture, training għal PPE trid il-persuna talmu kif jilbes il-PPE u kif ineħħi l-PPE. U mhux biss turilu fuq slide jew inkella video imma tara l-persuna jilbes u jneħħi l-ħwejjeġ ħalli inti żgur tkun qed tara l dan qed jagħmilha tajjeb. Waslina rapport illi fil-każ tal-ħom tal-imsida, dar tal-anzjani tal-gvern tal-imsida, fejn ġi jew almenu żona minna jew riservata għal każijiet ta' anzjani li jistgħu jkunu jew kwarantina jew b'xi mod affettwati qegħdin jintefgħu hemmhekk issa semmejt li diġà ħarġet fil-pubbliku biss ir-rapport li waslina llum kien illi l-carers u l-istaff mediku li hemm jaħdmu f'dik ir-residenza partikolari għalulna almenu li m'għandhomx attrezzatura ta' maskli jew ilbis protettiv, eċċetera. Jekk hux veru dan, jekk smajtux bil-każ, u jekk hu vera naturalment x'passi se jittieħdu. U
ħaġa oħra jekk tippermettili mistoqsija oħra anke dwar mistoqsija tal-kollega dwar l-isptar li tħabbar dal-għodu. Jekk kienx ikun aħjar li kieku sar diġà l-investiment fi sptarijiet bħal St. Luke's, Caring Greg u oħrajn, u allura kien jiġi evitat dan il-proċess ta' dewmien għaliex kieku dan qiegħed f'idejna u nistgħu nużaw. Fuq l-ewwel waħda fuq djar tal-anzjani aħna bħalma semmejna dejjem l-anzjani huma grupp ta' popolazzjoni li huma l-iktar vulnerabbli allura hemmhekk qed jittieħdu miżuri iktar stretti fuq il-każ tal-anzjani. Għandna l-homes li qegħdin naħdmu fil-qrib magħhom, l Old People's Homes, li huma għandhom il-pjanijiet ta' kontingenza x'għandhom jagħmlu jekk ikollhom l-ewwel każ u kif jistgħu jiġu cohorted ukoll il-pazjenti. Huwa importanti ħafna li l-healthcare workers u l-istaff kollu fil-homes u kulħadd aħna wkoll training għaddej biex dawk in-nies li ħajkollhom b'xi mod li jkollhom kuntatt ma' COVID patients ukoll ikunu attrezzati dak li hemm bżonn. Sa issa nikkonferma li kull każijiet li kellna ta' COVID tajjeb qegħdin jew jinżammu l-isptar jew inkella qegħdin jinżammu d-dar tajjeb biex huma jkun jistgħu nkomplu nsegwu s-sitwazzjonijiet tagħhom. Naħseb fuq kwarantina l-istaff m'għandux xorta jkollu l-protection. Jekk inti jkollok persuni li huma f'kwarantina, dawk ikunu nies li huma ma għandhom is-sintomi. Ikunu qegħdin jinżammu f'kwarantina biex inti dejjem ikollok l-ewwel miżuri li jittieħdu kif inti mill-ewwel jibdew ħirġin is-sintomi. Allura nies li jkunu qegħdin f'kuntatt ma' xi ħadd f'kwarantina m'għandux għalfejn jilbes PPE laqgħa darba huma m'għandhomx is-sintomi. U naħseb għattini mistoqsija kienet diġà mwieġba mill-ewwel ġurnalist li kellna. Just follow up on these questions about St. Luke's. So you said it's an old hospital and it would require more investment to upgrade it. Yes. Wasn't this investment already supposed to have taken place by the private Yes. company running it? And the second question, Iceland are carrying out nationwide tests on patients who even aren't showing symptoms. Are there any plans to do something similar in Malta? Mela, fuq investimenti qed isiru fl-isptarijiet ftakar li aħna s-sitwazzjoni qiegħda li mart ieħor xorta baqa' għaddej. Allura aħna rridu il-COVID ġiet xi ħaġa li hija an added burden to our health system, tajjeb? Allura aħna ma nistgħux innaqru minn dawk is-sodot li kienu diġà ppjanati biex inkomplu nikkuraw pazjenti oħrajn għal kundizzjonijiet oħra. Allura għalhekk li aħna qegħdin naħsbu għal sodot li huma addizzjonali minn dak li kien ħajkollna bżonn kieku ma kellniex il-COVID. Fuq is-sitwazzjoni ta' testing, tajjeb nkun nafu li meta rajna kemm qegħdin nagħmlu testijiet, aħna mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qegħdin it-tielet post, tielet pajjiż li qegħdin nagħmlu l-iktar testing per capita tal-persuna. Dan huwa sinjal tajjeb ħafna hija strateġija li aħna ħadna għaliex rridu naqbdu l-każijiet kollha pożittivi biex niżolawhom nagħmlu contact tracing u nagħmlu l-kwarantina. U aħna qegħdin inkomplu nsaħħu din l-istrateġija propju billi bħalma qegħdin taraw qegħdin niftħu iktar ċentri ta' swabbing biex ikollna iktar faċilità ħalli n-nies iktar ma jgħaddi żmien iktar nkun nistgħu niftħu id-definition tagħna l min għamna nagħmlu testing ħalli bekk nkun nistgħu naqbdu n-nies iktar kmieni. Meta tqabbel il-firxa tal-virus fl-Ewropa u lilin u dik f'Malta, taħseb li s-sitwazzjoni f'Malta hija iktar taħt kontroll minn pajjiżi oħra b'mod ġenerali u semmejt l-20% jridkom tistmaw li jista' jkun li l-persuna affettwati tilgħu sa 20% jew kellha mhux għax ġara barra qed jiġu Malta. 20% hija meta inti għandek popolazzjoni ta' nies li huma affettwati, ġifieri il-pazjenti li jkollok nafu minn evidenza fuq barra li bert wieħor 80% ta' dawk in-nies li huma affettwati, mhux tal-popolazzjoni kollha, tan-nies li huma morda, dawk ma jkollhomx għalfejn jidħlu l-isptar. L-20% l-oħra ta' dawk il-pazjenti li huma pożittivi li huma diagnosed COVID, ġeneralment jista' jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. Allura hemmhekk inti tkun qed taħdem il-kalkoli tiegħek kemm ħajkollok bżonn sodod fuq dawn in-numri u anke x'tistenna li ġej. Però tista' tvarja ħafna għaliex jekk inti għandek kemm tista' tipproteġi lill-anzjani tiegħek lin-nies li huma għandhom mart kroniku u dawn in-nies iżommhom milli jimirdu, hemmhekk allura iċ-chances li jkollok nies li ħajkollhom bżonn jidħlu l-isptar ħajkun inqas. Il-persentaġġ ta' popolazzjoni li se eventwalment ikollha l-virus
Hemm xi figur. Dak qiegħed jinħadem ġifieri u jiddependi ħafna kemm jiġu affettwati jekk tara modelli pereżempju ta' Ċina, tal-Italja, ta' Singapore, ta' Hong Kong, jiddependi ħafna fuq il-miżuri li qegħdin jittieħdu. U bħalma rajna hawn Malta aħna bdejna minn kmieni ħafna, ġifieri kif bdejna mill-ewwel bil-każijiet, mill-ewwel bdejna bil-miżuri. Ġifieri aħna qegħdin naraw sitwazzjoni fejn aħna permezz tal-miżuri nkunu nistgħu innaqsu r-riskju ta' trasmissjoni u anke tnaqqas il-fatt li kemm jiġi trasmess minn persuna għall-oħra minħabba li inti permezz ta' social distancing li qegħdin nagħmlu aħna qegħdin innaqsu n-nies li jistgħu jiġu esposti għal dan il-virus. Kontroll is-sitwazzjoni f'miżuri qed tieħdu kollha. Iva, bil-miżuri li għaddejjin aħna qegħdin naraw bħalma qegħdin taraw il-figuri tilajn bil-mod il-mod li hija xi ħaġa li hija mistennija u li dawn il-figuri qiegħda tkunu proporzjonata wkoll ma' dawk il-miżuri li qegħdin nieħdu. Però kemm ħatibqa' tiela l-kerv u kemm ħajibqgħu jiġu affettwati nies jiddependi fuq il-kooperazzjoni tal-pubbliku. Għaliex aħna hawnhekk dan huwa ftit xhur li ġejjin li huma dipendenti ħafna fuq il-behavior change tal-persuna. Huwa nifmu li mhux daqshekk faċli li persuna joqgħod id-dar meta aħna mdorrijin f'dan it-temp li inti toħroġ barra, però din hija sitwazzjoni li aħna rridu naddattaw l-istil tal-ħajja tagħna għal din is-sitwazzjoni kemm għal ġid tagħna nfusna għaliex persuna ma tafx hemm xi jkollu bħala kondizzjonijiet, kemm tal-familjari tagħna imma wkoll għall kumplament tal-popolazzjoni. Għaliex persuna jekk hu ma jagħtix każ dawn ir-rakkomandazzjonijiet li qegħdin nagħmlu biex ma jkollux kuntatt ma' persuni oħra jibdew iltaqgħu gruppi, hemmhekk jista' jkollok persuna oħra f'dak il-grupp li inti affettwajtu u li dak il-persuna jista' jibqa' jferrix għal ħadd ieħor. Ġifieri l-appell huwa nerġgħu billi nżommu ma' rakkomandazzjonijiet. Malta, Prof. Gawċi, fl-aħħar jiem tħabbru sensiela ta' multi biex jilimitaw l-imxija tal-coronavirus. Tista' tiċċara min ser ikun immultat 3,000 euro, min ser ikun immultat 10,000 euro. Mistoqsija oħra, fi ċirkostanzi reġgħu bdew jintużaw jew inkella tiġu kkunsidrati li jintużaw servizzi ta' tobba u infermiera li huma rtirati jekk iva jekk għandek x'numru ta' kemm minn dawn l-irtirati jresqu il-qudiem biex jagħtu s-servizzi tagħhom u f'liema aspetti qegħdin jintużaw. U t-tielet mistoqsija t-testijiet li qed isiru fil-privat. Huma konformi ma' testijiet li qed isiru f'Mater Dei u f'Ħal-Farruġ ġew verifikati mill-awtorità tal-mediċini dawn it-testijiet. Fuq il-pazjenti li għandna tajjeb ngħidu li l-pazjenti huma kollha qegħdin fi stat tajjeb. Il-testijiet li għandna tal-privat dawk huma wkoll testijiet għaliex aħna ħdimna magħhom ukoll li huma testijiet ukoll li huma skont il-protokolli huma simili bħalma qegħdin nagħmlu aħna wkoll fl-isptar tagħna Mater Dei. U tajjeb nifhmu wkoll li meta jkollna xi każijiet li huma pożittivi min-naħa tal-laboratorju privat, hemmhekk aħna għandna kollaborazzjoni magħhom. Aħna nafu li wkoll il-privat fetaħ iktar it-testijiet li huwa xi ħaġa li hija tajba, tajjeb, però qegħdin naħdmu fit ma' xulxin għaliex huwa importanti li dawk il-każijiet kollha li jistgħu joħorġu pożittivi dawn jiġu contained mill-ewwel. Fuq nies li jistgħu jkunu anzjani, healthcare workers li nistgħu ndaħluhom lura, aħna qegħdin issiet ninvestu pereżempju medical students li huma żgħar li speċjalment dawk tal-50 year li dawn diġà jkunu kważi waslu lestew medical student course tagħhom. Jiġifieri hemmhekk inti għandna nies li iktar qegħdin jaħdmu magħna. Idu niftakru wkoll li kemm jista' jkun ninvestu f'nies healthcare workers li huma iktar ta' età żgħira ħalli jekk nkun nistgħu iktar nagħtu kontribut. Fuq il-multi aħna għandna żewġ tipi ta' multi. Għandek in-nies li huma qegħdin jippoġġew f'kwarantina. Kemm minħabba li persuna pereżempju kien sifer minn barra, allura dan il-persuna la ġie lura seta' kien espost għal numru ta' każijiet barra minn Malta allura qiegħed friskju. Għandek ukoll dawk in-nies li huma kuntatti ta' persuni li issa qegħdin insibu li huma pożittiv. Il-multa għal dawn iż-żewġ tipi ta' nies li huma f'kwarantina qiegħda ta' 3,000 għal kull darba ma jinstabux fil-post fejn ikunu huma indikaw.
Il-multa ta' 10,000 qed hemmhekk għal dak il-persuna li huwa pożittiv, li huwa każ jiġifieri, u minn jekk nsibu li huma qatt fil-post indikat, pereżempju bħalma tafu aħna qegħdin inżommuhom ikoll fid-dar. Għaliex aħna differenza f'dawn il-multi għaliex ir-riskju ta' persuna li huwa pożittiv li joħroġ barra huwa ħafna iktar mill-riskju ta' persuna li qiegħed f'kwarantina li għadu m'għandux is-sintomi. Għalhekk id-differenza fil-prezzijiet. Jekk żidux in-numru ta' dawk illi fiequ jew hemm xi pazjenti oħra li qed li se juru sinjali ta' fejqan. U forsi terġa' tenni ftit l-appell għax dak li jkun illum jara numru 3 jgħidlek ftit. Dan ifisser li ntlaħaq il-pik le jekk qed tantiċipaw għal meta u ovvjament l-importanza li dak li jkun xorta ma joħroġ. Aħna sissa għadna għaddejn namlu testijiet repetitivi fuq dawk li kienu pozittivi u sissa ma għandna l-ebda pazjenti ieħor li reġa' testja darbtejn negattiv għal test tagħna, però qed nibqgħu insegu qed nibqgħu nagħmlu testijiet fuq dawn in-nies. Iva, l-appell jibqa' hemmhekk, jinqogħdu attenti għaliex vera forsi issa jinstema' li għandna 3 biss illum. Din ġrat il-ġimgħa l-oħra li kellna ġurnata fejn ħarġu 5 każijiet biss. U n-nies forsi ħadwa bħala messaġġ dak u ħarġu barra u kienu qegħdin f'gruppi allura hemm ċans kbir li jistgħu jferxu għal il-ħadd ieħor. Għadna bidu, il-kerv għadha tila l fuq, allura rridu nibqgħu nżommu mal-mezzi ta' iżolazzjoni kemm nistgħu, ma nkunux kuntatt ma' ħadd ieħor, speċjalment nżommu biss mal-familja tagħna, min fuq ix-xogħol jista' jagħmel it-telework appell għall-employers biex nibatu n-nies id-dar jaħdmu mid-dar fejn jistgħu, u ma noħorġux għal xejn b'xejn imma biss noħorġu għal dawk l-affarijiet li huma essenzjali.